Tnidiet uffiċjalment it-tieni edizzjoni tal-Malta Biennale 2026 li se ssir bejn l-14 ta' Marzu u l-aħħar ta' Mejju fuq medda ta' 11 il-ġimgħa. Id-direzzjoni ġiet ifdata lil kuratriċi internazzjonali Rosa Martinez. Il-Biennale se tlaqqa flimkien aktar minn 130 artist minn 43 pajjiż, b'aktar minn 140 xogħol artistiku esebit f'siti storiċi madwar Malta u Għawdex. Fl-istess waqt il-laqgħa tal-Kabinett it-3 filgħodu ġie approvat it-twaqqif tal-Fondazzjoni tal-Malta Biennale li se tkun responsabbli mill-organizzazzjoni ta' dan l-avveniment fis-snin li ġejjin. Iddeċidejna li nwaqfu Fondazzjoni tal-Malta Biennale. Fondazzjoni li se tkun inkarigata biex ittella il-Malta Biennale. Hekk insettqu dak li wellidna. Hekk indakru l-arti f'pajjiżna. Il-Biennale se jkun mifrux fuq bosta siti ta' Heritage Malta fosthom il-Muża, il-Mużew Nazzjonali tal-Arkeoloġija, il-Forti Sant'Irmu, il-Forti Sant'Angelo u l-Palazz tal-Inkwiżitur fil-Birgu. F'Għawdex il-wirijiet se jsiru fost oħrajn fiċ-Ċittadella, il-Mitħna ta' Kola u t-Tempji tal-Ġgantija. Għal 11 il-ġimgħa li ġejjin fi 11 sit differenti ta' Heritage Malta, iktar minn 130 artist minn 44 pajjiż differenti se jkunu qegħdin jagħtu dimensjoni ġdida lis-siti storiċi ta' Heritage Malta. Il-Biennale tisir ukoll taħt il-patroċinju tal-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono li qalet li dan l-avveniment sar spazju fejn il-wirt kulturali jiltaqa' mal-kreattività kontemporanja u fejn Malta tista' tiftaħ il-bibien artistiċi tagħha lid-dinja. Il-Biennale mhijiex sempliċement wirja. Hija spazju fejn il-ħsieb jiltaqa' mal-kreattività, fejn il-wirt tagħna jiltaqa' mal-futur. U fejn Malta tiftaħ il-bibien artistiċi tagħha lill-ġnus. F'dawn iż-żminijiet ta' bidla maġla u sfidi globali, l-arti tibqa' lingwa universali li tgħaqqad. Iċ-ċerimonja inawgurali saret fis-Sakra Infermerija fid-Dar il-Mediterran għall-konferenzi u xandret dirett fuq Television Malta bil-parteċipazzjoni tal-Kor Nazzjonali Kor Malta.